Malta se tkompli taħdem sabiex issaħħaħ il-kooperazzjoni mal-Libja fosthom fis-settur tal-enerġija, il-politika tal-klima u s-saħħa. Dan intqal mill-Prim Ministru Malti Robert Abela waqt laqgħa bilaterali li kellu mal-Prim Ministru Libjan Abdul Hamid Bejba fil-Belġja ta' Kastilja. Dr. Abela tkellem dwar kif fis-settur tal-enerġija Malta u l-Libja iridu jaħdmu kemm fuq il-fuels kif ukoll fuq il-provvista tal-enerġija. Il-Prim Ministru Malti semma li l-invażjoni Russa fl-Ukrajna waslet għal żieda kbira fil-prezzijiet tal-enerġija li qed taffettwa lil diversi familji. Il-Prim Ministru fakkar li Malta hija pajjiż newtrali mingħajr l-ebda alleanzi militari u semma it-temi tal-istabbiltà u tal-paċi anke fid-dawl tal-aħħar inkwiet fil-kapitali Libjana Tripli. Dr. Abela semma li meta Malta se jkollha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda fis-sentejn li ġejjin, Malta se twassal il-messaġġ tal-poplu Libjan. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-futur tal-Libja irid jiġi ddeċiż mill-poplu Libjan stess b'mod indipendenti u bla ebda intħil barrani. Dr. Abela qal li Malta tibqa' ħabiba mal-poplu Libjan u fakkar relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi ilhom snin twal. Intant il-Prim Ministru Libjan Bejba afferma l-apprezzament tiegħu għall-appoġġ li l-Gvern tiegħu qed isib minn Malta. Filwaqt li jaċċenna għas-sitwazzjoni kurrenti ta' ġlied fil-Libja, irrimarka wkoll li pajjiżna għandu rwol importanti fil-komunità internazzjonali. Il-Prim Ministru Libjan tenna s-sodisfazzjon tiegħu għall-għajnuna li tisib minn pajjiżna quddiem dan il-mument diffiċli kemm mill-lat ekonomiku iżda anke dak politiku. Bejba irrimarka li jittama li l-poplu Libjan ma jdumx ma jorganizza elezzjonijiet indipendenti li jgħinu sabiex tistabilizza is-sitwazzjoni kurrenti. Il-Prim Ministru Libjan irrefera wkoll għan numru ta' imwiet u persuni midruba filwaqt li osserva li s-sitwazzjoni kurrenti fetħet il-bibien għal aktar kriminalità li fl-aħħar mill-aħħar tista' tnaqqas mis-sigurtà tal-Ewropa u tar-reġjun kollu. Il-Prim Ministru Libjan wasal f'pajjiżna l-4 wara nofsinhar fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Il-Prim Ministru Libjan intlaqa mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Borg. Imbagħad il-Prim Ministru Robert Abela laqa lill-Prim Ministru Libjan fi Pjazza Kastilja fejn l-ewwel indaq l-innu Libjan. Wara indaq l-innu Malti. Imbagħad iż-żewġ Prim Ministri spezzjonaw il-Gwardja tal-Unur li fiha kien hemm preżenti membri mill-Forzi Armati ta' Malta. Wara iż-żewġ mexxejja daħlu fil-Berġa ta' Kastilja fejn il-Prim Ministru Libjan iffirma l-ktieb tal-Viżitaturi u wara kien hemm laqgħa bejn il-Prim Ministru Malti u dak Libjan. Din hija t-tieni żjara tal-Prim Ministru Libjan Bejba f'Malta wara li kien għamel żjara oħra f'Settembru tas-sena li għaddiet.